Kumpanija Maltija li topera fl-industrija tal-akwakultura b'investiment f'aktar minn 50 pajjiż madwar id-dinja qed taħdem ukoll fuq diversi proġetti fil-kontinent Afrikan. Bil-għajnuna ta' relazzjonijiet diplomatiċi b'saħħithom bejn Malta u pajjiżi Afrikani u s-sostenn tal-fondi Ewropej, fl-aħħar snin il-kumpanija wettqet diversi proġetti fl-Afrika fosthom fil-Kenja. Il-kap eżekuttiv ta' Aqua Biotech Group spjega wieħed mill-proġetti intiżi li saru fl-Afrika. We designed and built a small hatchery to provide high-quality small fish to the local community. This project is now in full operation and is providing all of the seed stock for the local fish farmers on the lake. Waqt żjara li jagħmel fil-kumpanija brabta ma' jum l-Afrika, l-Ministru Evarist Bartolo flimkien mas-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi fisser dan kollu bħala eżempju tajjeb ta' kif il-Gvern qed jaħdem id fit mas-settur privat biex jiffaċilita investiment li jrendi u li jkun ta' benefiċċju reċiproku għal pajjiżna u għal pajjiżi tal-Afrika. Is-Segretarju Parlamentari Zrinzo Azzopardi sostna dwar l-opportunitajiet eżistenti u l-potenzjal ta' opportunitajiet ġodda. Huwa ferm interessanti li naraw li kumpanija Maltija tagħmel dan is-suċċess kemm fil-livell tar-riċerka kif ukoll dwar mod kif twassal din ir-riċerka u anke tkun ta' sostenni l-industrija kemm lokalment u kemm internazzjonalment. Intant flaqa virtwali maż-żgħażagħ Afrikani li qed jistudjaw fl-Università ta' Malta ġew diskussi idejat dwar it-tisħiħ ta' relazzjonijiet bejn il-pajjiżi rispettivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.